Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kutra kbira dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira, l-Apostli kienu jagħtu x-xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġliel l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Faħru l-mulej għal xi tajjeb għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħatgħid dar Aron għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru l-mulej għal xi tajjeb għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfowa, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila, m'ammutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej iżda ma telaqnix għall-mewt. Faħru l-mulej għal xi tajjeb għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Is-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Faħru l-mulej għal xi tajjeb għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija hu mwieled minn Alla, u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Min dan nafu li nħobbu lill-uliet Alla, meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din il-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu, u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal għax kull min hu mwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din jirrebħa fuq id-dinja il-fidi tagħna. Għax min hu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u li ben ta' Alla. Dan huwa dak li ġib l-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm, u l-Ispirtu hu li jixhed għax l-Ispirtu hu l-verità. Alleluja, alleluja. Tumas, emmin ta' xrajtni jgħid il-mulej, ħen dawk li ma rawx u emnu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lud, bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Kif qal hekk, urihom iddeħu ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom, kif il-Missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu, dawk li taħfrulhom dunubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna lill-mulej. Iżdu qalilhom: Jekk ma narax fideh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u llum mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu.
Din il-ġimgħa għandna it-tieni Ħadd tal-Għid. Il-ġimgħa l-oħra, il-qabar instab vojt. Ġesu qam mill-imwiet, imma d-dixxipli baqgħu xxukjati u mħawdin. Beżgħu wkoll li l-mexxejja reliġjużi kienu se jarrestawhom. Xi wħud minnhom forsi beżgħu li Kristu rxoxt kien se jkun irrabjata għalihom. Wara kollox, id-dixxipli telquh meta kien qed ibati u Pietru ċaħdu 3 darbiet. Għalhekk id-dixxipli nqaflu ġew u staħbew. Imma mbagħad terilhom Ġesu u qalilhom il-paċi magħkom. Għaliex jgħid hekk flok ja dixxipli ingrati. Għax Ġesu jħobbhom lid-dixxipli imqar jekk mhux kollha baqgħu miegħu fil-prova? U meta Ġesu der lid-dixxipli kien jaf li kienu mbeżżejn u rrid li jkollhom qalbhom fil-paċi? Ġesu jagħtihom ukoll rigal, jgħidilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Min hu l-Ispirtu Santu? L-Ispirtu Santu hu parti mit-Trinità li hu wieħed mill-ikbar u l-isbaħ misteri tal-fidi Kattolika. Nitalmu kif Alla hu wieħed fin-natura imma bi 3 persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Dan ifisser li meta Ġesu lid-dixxipli tagħhom l-Ispirtu Santu u kien qed jagħtihom id-don ta' Alla u l-imħabba divina. Ġesu anke lil Tumas iħobb li ma rridx jemmen lid-dixxipli l-oħra meta qalu li kienu raw lil Ġesu. Flok irrabja u stieden lil Tumas biex jara u jmiss il-marki tal-imsiemer f'idejh u f'riġlejh u l-ġerħa tan-nifda f'ġenbu. Ġesu jħobbna kif iħobb lid-dixxipli tiegħu għax imqar meta nibżgħu u ma nagħmlux it-tajjeb, xorta jibqa' jħobbna u jridna nkunu fil-paċi miegħu. Lilna wkoll hu jagħtina l-Ispirtu Santu. Ġesu jħobbna kif iħobb lil Tumas. Jistedinna nersqu qrib tiegħu u ma nibżgħux. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!